jiena wasalt fi statu li bdejt vera naħseb ħażin, bdejt naħseb li ħajti trid tieqaf għax m'għandix ħajja jien, bdejt naħseb li mmur nitgħallaq. Ġifieri jiena nara tfal tiegħi batuti diffiċli. Din hija l-istorja ta' ommu żewġ olieda maqbuda f'morsa ta' burokrazija qed tistenna li jinħarġilha dak li jissejjaħ bħala license permit mingħajru ma tistax taħdem, imma jekk ma taħdimx ma jistax joħorġilha permess ta' residenza u allura tkun sfurzata lura lejn pajjiżha. Din l-omm Tunezina li mhux niżvelaw l-identità tagħha għal raġunijiet personali ilha f'Malta sa mill-2002, sena wara iż-żewġet Malti, iżda riċentament iddivorzjaw u hawn bdew il-problemi. Titwaqqaf minn xogħla għaliex mingħajr license permit issib xogħol ieħor imma ma jaċċettawhiex minħabba proċess twil u burokratiku biex takkwista dan il-permess. Trid tara kif se tmantni lil tfajla ta' 18-il sena u bina ta' 13 ma tridx benefiċċji soċjali jew karità, trid taħdem kif hija kwalifikata u bi snin twal ta' esperjenza. Spiċċajt nieħu l-pils biex norqod kalmanti, ma nistax norqod ħin kollu bil-ħsibijiet. Vera sitwazzjoni gravi ħafna, ġejt f'sitwazzjoni li qed nibża, jiena ħajti medda li norqod fit-triq. Imma f'din l-istorja hemm vitt moħra, binta Rajjen ilha f'pajjiżna mindu kellha 6 snin u wkoll qed tirriskja li tintbagħat lura lejn Tunezija, il-pajjiż li ma tiftakarx, fil-pajjiż fejn jitkellmu l-Franċiż u l-Arbi illi ma tafx. Kollox għandi hawnhekk jiena bażikament barra minn hawnhekk m'għandi xejn. Ġifieri kollox hawnhekk huwa kollox għalija. Għandkom ċansa jannar biex tissolva dan il-problema, fil-verità hija problema xejn ħlief ħafna burokrazija. Wara jannar x'inhi l-biża' tiegħek? Li nitlef l-istudju tiegħi, għax dik l-iktar ħaġa li tbeżżani għax l-iktar ħaġa importanti hija l-istudju fil-ħajja u peress li jiena għamilt l-istudju tiegħi kollu hawn, bażikament ma nista' nagħmel xejn jekk ma nkunx hawn għax l-bdejt hawnhekk irid inkompli hawnhekk. Lill-omma Rajjen ukoll darba qaltilha li ma tarax futur għaliha u li jekk is-sitwazzjoni ma tintranġax ma teskludix illi teħles mill-problemi tagħha. Anke annimali llum il-ġurnata għandu id-drittijiet tiegħu. Jiġifieri jiena wara kollox bniedma, jiena xhiena, third world country, whatever, bdejt il-ħajja tiegħi hawnhekk. Jiġifieri vera nixtieq li nkompli l-ħajja tiegħi hawn għax bażikament jekk nitlaq minn hawn m'għandix ħajja, jiġifieri dik hi. Jiena ma rrid karità, jiġifieri mhux qed nitlob karità minn ħadd, li qed nitlob huwa d-drittijiet tiegħi, jiġifieri li nkompli nistudja. U mingħajr dokument illi kollox jindika li għandha dritt għalih, din l-ommu binta mhux biss irridu jaraw kif se jibdew ħajja ġdida biex xejn f'pajjiż ieħor, imma l-futur tat-tifel Malti ta' 13-il sena ħadd ma jafx se jkun.